Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Illum ħanħodkom miegħi sqallija biex imorru naraw il-preparamenti tal-Karnival f'Acireale, belt viċin Catania li hija meqjusa il-belt kapitali tal-Karnival fi Sqallija. Sena wara sena f'Acireale jittella Karnival mill-iktar spettakolari. Il-komunità kollha ta' din il-belt taħdem bi kbir is-sena kollha sabiex il-Karnival mifrux fuq 3 ġimgħat ikun mill-iktar divertenti u l-ikbar wieħed ta' Sqallija. Omna Malda u tiġa qegħdin Sqallija. Illum ħannoħodkom taraw il-preparamenti tal-ikbar karnival li hawn fi Sqallija. Imlaqqam il-Pjubel Karnivali di Siċilja. Illum ħammorru Acireale. Minn Pozzallo ħanaqbad id-direzzjoni lejn Catania. Biex inkun preċiż ħansuq iktar il fuq minn Catania biex f'sija u 30 minuta nasal Acireale. La darba taqbes Catania waqt is-sewqan lejn Acireale mill-ewwel tibda tgawdi veduti panoramiċi tal-vulkan Etna. Wasalna fiċ-ċentru ta' Acireale kif tistgħu taraw warajja bħalissa l-preparamenti għall-Karnival għaddejjin bil-kbir. Biex wasalna hawnhekk għaddejna minn Malkosta, għaddejna minn Santa Maria la Scala li hija żona kostiera mill-Isbaħ. Nispera li xi darba jkolli ċans nerġa' niġi hawnhekk sabiex inkun nista' nara iktar bil-kalma biex finalment wasalna hawnhekk fiċ-ċentru ta' Acireale. Acireale hija belt barokka żgħira u eleganti u bħal ħafna postijiet oħra fi Sqallija hawnhekk issib diversi knejjes grandjużi li juru l-ġid li kellhom l-antenati ta' Acireale. It-triq tagħna waslitna għal pjazza kbira, il-Pjazza ta' Duomo, fil-qalba storika tal-belt. Din il-pjazza hija ddominata mill-katedral b'faċċata neogotiku. L-ewwel Duomo li qatt tinbena f'din il-pjazza joħodna lura s-seklu 5. Iżda Duomo li naraw illum ġie mibni wara t-terremot tal-1693. Malli toħroġ mill-katedral mill-ewwel issib knisja grandjuża oħra, il-Bażilika ta' San Pietru u San Pawl, li għandha kampnar wieħed fuq naħa waħda. It-tieni kampnar kien pjanat li jinbena, iżda b'xi mod qatt ma mmaterjalizza ruħu. Il-Karnival ta' Acireale huwa istituzzjoni mlaqqam l-isbaħ Karnival ta' Sqallija, riċetta antika ħafna ta' divertiment u ferħ. Jekk għandek niskata, umorizmu u tħobb tiddeverti, Acireale jistiednek ta' kull sena sabiex tkun tista' tgawdi minn teatru tal-leġubijiet, mużika, konfetti, dwal, ikel, però fuq kollox karrijiet allegoriċi u kuluri. It-toroq u l-pjazzi sbieħ taċ-ċentru storiku ta' Acireale huma l-ambjent ideali għal spettaklu li jilħaq il-qofol tiegħu bil-parati tal-karrijiet allegoriċi grotteski li permezz tagħhom l-artiġġana ta' Acireale jesprimu l-immaġinazzjoni u jgħaddu messaġġ bil-ħila artistika tagħhom. Il-Karnival ta' Acireale jittella bejn il-Muntanja Etna u l-baħar u kulħadd mistieden biex jammira il-karrijiet allegoriċi majestużi u jinvolvi ruħu fil-ferħ. Kulħadd mistieden igawdi l-ispettaklu ta' filgħaxija u jgawdu l-atmosfera unika li jinħolqu fit-toroq ta' Acireale. Isimgħu minni u titilfux l-opportunità li xi darba tgħixu din l-esperjenza unika. Kif tistgħu timmaġinaw, ix-xogħol fuq il-karrijiet għall-Karnival ta' Acireale jibda minn xhur
qabel. Ix-xogħol kollu il-karrijiet kollha jinħadmu f'dawn l-imħażen li hawn warajja. Mħażen li jinsabu ftit il-barra miċ-ċentru storiku ta' Ċireale fin-naħa ta' Tramuntana. Hawnhekk il-maestri tal-kartapesta jagħtu l-ħajja lill-karrijiet tagħhom ta' kull sena. U hawnhekk li ta' kull sena jerġgħu jitwildu l-opri mill-isbaħ tal-arti maħluqa mill-maestri tal-kartapesta li jaqdu t-talent u l-arti. Kull sit tal-kostruzzjoni fi ħafna ħiliet speċifiċi biex tinħoloq kull parti tal-karru, mid-disin tal-iskeċċ għal-moviment, għall-immodellar, għall-kuluri u għadwal. Il-maestri tal-kartapesta jingħaqdu fl-imkien faqdiet kulturali. Kull sit ta' kostruzzjoni ta' kull kategorija ta' karrijiet għandu l-ispazju dedikat għalihom fejn jibdew jaħdmu minn diversi xhur qabel il-karnival mingħajr serħan. Il-karnival għalla Ċireale huwa riċetta ta' umorizmu u divertiment li jmur lura għal ġenerazzjonijiet differenti. Karnival bi storja mill-iktar intriganti li toħodna lura ħafna snin. Il-karnival ta' Ċireale meqjus bħala l-isbaħ fi Sqallija huwa wieħed mill-aktar manifestazzjonijiet awtentiċi u impenjattivi tal-folklor tal-Gżira. Għal perjodu kollu ta' ċelebrazzjonijiet, karrijiet allegoriċi, gruppi b'maskri grotteski, banet u karrijiet imżejnin bil-fjuri jallegraw it-toroq taċ-ċentru. It-tradizzjoni tal-karnival ta' Ċireale tmur lura ħafna snin. L-ewwel dokumentazzjoni dwar iċ-ċelebrazzjonijiet tal-karnival fa' Ċireale tmur lura għas-sena 1594. Jeżistu dokumenti li jikkonfermaw ħlas ordnat mill-ġurati favur il-Kapuċċini għal-festa tal-karnival. Meħlusa minn kull restrizzjoni, il-karnival kien perjodu tas-sena meta kollox huwa permess. Iċ-ċittadini jistgħu iħallu lilhom infushom fil-libertà li jiċċajtaw dwar in-nies fil-poter ta' dak iż-żmien. Fatt kurjuż dwar il-karnival antik fa' Ċireale huwa li fil-bidu tas-seklu 19 waqt il-karnival kien hemm id-drawwa li kulħadd jissotta bil-larinċ u l-lumi. Minkejja l-popolarità ta' din id-drawwa, fl-1612 il-qorti ħarġet projbizzjoni ta' din il-prattika. L-ewwel karrijiet tal-kartapesta fa' Ċireale deru fl-1880. Mill-1970 l-isbaħ karnival fi Sqallija ipperfezzjona u kiber sena wara sena. U fuq kollox, irfina ruħu fil-bini tal-karrijiet allegoriċi, dejjem aktar spettakolari u aktar ikkuluriti, li sena wara sena joffri spettaklu kif jaf joffri biss il-karnival ta' Ċireale. Hey, int, isma' ftit. Aħna ta' Knockabout Sicilja qed niċċelebraw l-imħabba biċ-ċikkulata flimkien ma' Dirty Cow Chocolates. Idħol fuq il-paġna ta' Facebook jew Instagram u minn bonnici.tv. Sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Dirty Cow Chocolates u għejdilna naqra minnu l-ikbar chocolate lover fost il-ħbib tiegħek. Kull ġimgħa ser ikonna rebbieħ. Qed nistenna minn għandek. Din ta' warajja ir-reġina tal-karnival. Bħalissa għajnejha magħluqa, però l-pjan huwa li waqt li tkun qiegħda fl-isfilata mdawra bin-nies fost ħafna effetti speċjali tiftaħ għajnejha. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Għandi bżonn l-attenzjoni ta' telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilja biex jipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna flimkien ma' United Colors of Benetton. Irridu naraw ir-ritratti tagħkom bil-kostumi tal-karnival.
Ibatuli r-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv. Jekk intom tkunu rebbieħa grazzi għal United Colors of Benetton ħaterbħu rigali sbieħ. Qed nistenna minn għandkom. Dan il-kumpless ta' katakombi, magħruf bħala ta' Mintna fl-Imqabba, kien oriġinarjament magħmul minn 3 ipoġej separati li aktar tard ingħaqdu biex iffurmaw bir wieħed kbir. Ta' Mintna u eżempju perfett ta' kumpless ta' tfin rurali u jesibixxi karatteristiċi uniċi fl-arkitettura ipoġejka. Dan l-ipoġew żgħir hu ta' importanza arkeoloġika partikolari minħabba d-dekorazzjonijiet elaborati li fih. Elementi li ssib f'dawn il-katakombi huma dawn il-pilastri eleganti u arzelli elaborati minn quxa, simboli li normalment jissimbolizzaw il-mamudija Kristjana. Dawn l-arzelli minn quxa jinstabu f'sit ta' katakombi oħrajn. Insibu minnhom ġewwa l-Abatija tad-Dejr fil-qalba tar-Rabat Malta. Quddiem il-mejda ritwali jew triclinium hemm żewġ ringili ta' xkafef triangolari għall-lampi li kienu jiżguraw dawl biżżejjed għal min kien jieħu sehem fl-ikla funerarja. Jekk għandek 60 sena jew aktar u l-istorja hija l-qalbek, tista' żżur ħafna mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta bla ma tħallas xejn. U miegħek tista' tieħu żewġ titfal jew żgħażagħ li jidħlu b'xejn ukoll. Kull ma trid tagħmel hu li tapplika l-passaport tal-anzjani ta' Heritage Malta billi tmur fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tar-raħal tiegħek u tieħu miegħek il-karta tal-identità. Heritage Malta, parti minnha. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Ija ta' ċireali daqs sew nofsowqan minn Pozzallo hawnhekk ta' kull sena jittella karnival mill-Isbaħ. Imlaqqam l-Isbaħ Karnival ta' Sqallija. Kif tistgħu timmaġinaw, ix-xogħol fuq il-karrijiet għall-karnival ta' ċireali jibda minn xhur qabel. Ix-xogħol kollu il-karrijiet kollha jinħadmu f'dawn l-imħażen li hawn warajja. Mħażen li jinsabu ftit il-barra miċ-ċentru storiku ta' ċireali fin-naħa tat Tramuntana. Hawnhekk il-maestri tal-kartapesta jagħtu l-ħajja lill-karrijiet tagħhom ta' kull sena. U hawnhekk li ta' kull sena jerġgħu jitwildu l-opri mill-isbaħ tal-arti maħluqa mill-maestri tal-kartapesta li jaqdu t-talent u l-arti. Kull sit tal-kostruzzjoni fi ħafna ħiliet speċifiċi biex tinħoloq kull parti tal-karru, mid-disin tal-iskeċċ għall-moviment, għall-immodellar, għall-kuluri u għadwal. Il-maestri tal-kartapesta jingħaqdu fl-imkien faqdiet kulturali. Kull sit ta' kostruzzjoni ta' kull kategorija ta' karrijiet għandu l-ispazju dedikata lihom fejn jibdew jaħdmu minn diversi xhur qabel il-karnival mingħajr serħan.
preparativi vengono innanzitutto. Alessandro jispjegali li l-preparamenti jibdew mill-ispirazzjoni artistika li eventwalment twassal għal kreazzjoni tal-karru. Jispjegali wkoll li hija biss il-passjoni naturali li kull artist tal-kartapesta għandu li twassalhom għal kreazzjoni finali. Qabel l-isfilata tal-karnival ikunu ġimgħatu xhur ta' ħafna xogħol u sagrifiċċju, ħafna ħinijiet twal fl-imħażen. Lil Alessandro saqsejtu wkoll x'qiegħed jistenna mill-karnival ta' din is-sena, il-Karnival 2024. Ci aspettiamo innanzitutto che noi partiamo di un principio che facciamo. Alessandro jibda billi jgħid li l-prinċipju ta' kull artist tal-kartapesta huwa li l-pubbliku ta' Ċireale jiddeverti bil-karrijiet tagħhom fil-ġranet tal-karnival. Però jisħaq ukoll li dan il-karnival għandu jkun karnival grandjuż għal kulħadd. Din ta' warajja ir-reġina tal-karnival. Bħalissa għajnejha magħluqa, però l-pjan huwa li waqt li tkun qiegħda fl-isfilata mdawra bin-nies fost ħafna effetti speċjali tiftaħ għajnejha. Lo spettacolo diciamo che si concretizza. Alessandro jaqsam miegħi kif kull għaqda tal-karnival ta' Ċireale tkun qiegħda tistenna l-mument tal-isfilata tal-karru. Mument li huwa meqjus il-qofol tal-ispettaklu għax il-karru ikun qiegħed jiġi esibit bl-effetti speċjali kollha u l-grandjożità tiegħu. Hey, int li qed tara Knockabout Sicilia, għamel like il-page owenbonnici.tv u ipparteċipa f'kompetizzjoni li għandna miġuba lilkom grazzi għal Baroness, innomina l-maħbub jew maħbuba tiegħek. Sabiex ikunu r-rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni u mbagħad ir-rigal li jintrebaħ gawduh flimkien. Qed nistenna minn għandkom. Ċireale, bil-kamera ta' Knockabout Sicilia kellna l-opportunità li nżuru maħżen ieħor, il-maħżen tal-għaqda Adrizzone. Mario mill-għaqda Adrizzone ħansaqsih naqra t-tema tal-karru tagħhom. Mario, la tema del vostro carro. Allora, il nostro carro parla sull'immigrazione, quest'anno è un argomento che Mario jispjegali li t-tema tal-karru tagħhom hija t-tema tal-immigrazzjoni, suġġett tant diskuss mill-poplu ta' Sqallija. Mario u l-għaqda Adrizzone qed jimmiraw li bil-karru allegoriku tagħhom u l-umorizmu iqajmu kuxjenza fuq dan is-suġġett. Differenza mill-Karnival ta' Malta, il-Karnival ta' Ċireale jiġi ċelebrat fuq numru ta' ġimgħat. Allora abbiamo 6 sfilate che vanno dal 28 di febbraio e finisce. Mario jispjegali kif kollox jiġu organizzati 6 sfilati. Kollox beda l-ħadd 28 ta' Jannar u l-isfilata finali se tkun it-tlieta 13 ta' Frar. Mario jaqsam miegħi li l-iktar mument antiċipat tal-Karnival tkun l-ewwel sfilata għax ikun dakinhar biss fejn jaraw il-karru bl-effetti speċjali kollha tiegħu jiġi esibit. Mument emozjonanti wara tant ħidma u sagrifiċċju. Dawn il-filmat isbieħ li wasalnilkom minn Ċireale ħadnikom ftit minn wara l-kwinti ta' x'involvi sabiex jittella dan il-karnival tant importanti għall-gżira ta' Sqallija. Il-Karnival ta' Ċireale mlaqqam l-isbaħ karnival ta' Sqallija. Knockabout Sicilia jispiċċa hawnhekk. Jien niltaqa' magħkom fl-episodju li jmiss ħankomplu nżuru aktar il-kejjen ta' din il-gżira hekk interessanti, però fuq kollox inkomplu nsiru nafu iktar postijiet li intom tistgħu iżżuru fil-vakanzi tagħkom. Infakkarkom biex tipparteċipaw fil-kompetizzjoni li għandna d-dejja flimkien ma' Flexis Fortify. Irridu narawkom attivi, irridu naraw ritratti tagħkom qegħdin tagħmlu l-attività fiżika. Ibatuli dawk ir-ritratti permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv u dak ir-ritratt jista' jrebħek il-kura għall-ġogi tiegħek. Grazzi tal-li kontu miegħi, arrivederci, niltaqgħu Knockabout Sicilia li jmiss.
Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. L-14 ta' frar jum il-maħbubin, ċelebrazzjoni bid-drawwiet li għandhom impatt negattiv fuq l-ambjent. Jindbatu biljuni ta' kartolini li l-maġġor parti tagħhom ma jistgħux jiġu reċiklati għax ikunu bil-plastic foil jew glitters. Jintnefqu ħafna flus f'dekorazzjonijiet żgħar li jintużaw għal ftit u mbagħad jintremew bħal bżiża u oġġetti żgħar oħra. Però huwa possibbli li tiċċelebra jum San Valentinu mingħajr ma tagħmel ħsara l-ambjent? Ir-risposta iva u għalik għandi ftit idejat. Għamel sorpriża lil Valentinu tiegħek u qattaw ftit sigħat fil-kċina flimkien biex veru tkunu sostenibbli. Għażel ingredjenti li ma jkunux imgeżrin fil-plastik u uża prodott frisk lokali. Il-wart, sinonimu ma' jum San Valentinu, m'għandux ikun ta' ħajja qasira u jintrema. Il-wart jista' jitnixxef u jiġi preservat. Dendilhom rashom l-isfel fi spazju frisku mudlam wara ftit ġranet jitrasformaw fi blanzun ta' dekorazzjoni, casual sostenibbli. Għażel karti riċiklati. Tużax plastik jew wrapping paper li jleqqu. Idea ħelwa hija li tuża basket ta' ċarruta. Dan jista' jibqa' jintuża u utli fil-futur. M'hemm xejn iktar b'saħħtu minn messaġġ miktub. Iddedika ftit ħin biex tħarbex ftit messaġġi mill-qalb. Li tikteb huwa ġest mill-iktar ħelu b'sinifikat b'saħħtu ħafna iktar milli tixtri kartolina. Ħinek huwa imprezzabbli u l-ebda oġġett materjali ma jista' jaqbes il-valur ta' ħinek. Pjana attività sempliċi bħal mixja fil-kampanja, sib post fejn tista' tgawdi nżul ix-xemx jew qatta serata tammira l-istilel. Dakar l-iktar affarijiet sempliċi jikkreaw l-isbaħ memorji. Din is-sena iċċelebra jum il-maħbubin mingħajr ma tagħmel ħsara l-ambjent.